Mill-2009 hawn m'għadhomx isiru testijiet għall-abbuż ta' droga fuq priġunieri fil-ħabs ta' Kordin. U dan minkejja li fl-2010 30% tas 731 priġunier f'Kordin qabel daħlu l-ħabs irriżultaw pożittivi għat-test ta' droga. Din l-informazzjoni toħroġ mir-rapport bl-isem Malta New Developments, Trends and In-Depth Information on Selected Issues, ippubblikat miċ-Ċentru Monitoraġġ tad-Droga tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jgħid li t-testijiet m'għadhomx isiru minħabba nuqqas ta' riżorsi. L-istess rapport jgħid ukoll li t-testijiet kienu mistennija jerġgħu jibdew isiru mill-aħħar nofs ta' din is-sena. Dwar dan il-punt u l-kumplament tar-rapport One News rid jieħu reazzjoni tal-Ministru tal-Ġustizzja Carl Mifsud Bonnici u tad-Direttur tal-Ħabs Abraham Zammit. Wara diversi telefonati lill-Ministeru ġejna informati li s-Segretarju Personali tal-Ministru Carl Mifsud Bonnici kien ġurnata sieħa impenjat u ħadd minn floku ma seta' jkellimna. Fil-waqt li d-Direttur tal-Ħabs Abraham Zammit fis-2 nofs ta' wara nofsinhar bagħat messaġġ bil-mowbajl biex jinformana li t-talba tagħna l-intervista ġiet miċħuda. Dan minkejja li kemm il-ħamis wara nofsinhar kif ukoll il-ġimgħa filgħodu, Abraham Zammit kien assigurana li kien ser jagħtina intervista il-ġimgħa wara nofsinhar. Verżjoni qasira tar-rapport in kwistjoni kienet ippubblikata mill-Gvern fil-bidu ta' din il-ġimgħa. Jumejn qabel mal-qorti sabet lil Josette Bickel ħatja bit-traffikar u possess ta' droga fil-ħabs bejn l-2006 u l-2008. Il-verżjoni ippubblikata mill-Gvern iżda ma kienx tinkludi il-parti fejn jingħad li fil-ħabs m'għadhomx isiru testijiet għat-teħid ta' droga mill-priġunieri. Ir-rapport jikkonkludi wkoll li l-ħabs m'għandux politika ċara fuq il-prevenzjoni tat-teħid ta' droga fil-ħabs u l-ebda taħriġ ma jingħata lill-istaff tal-ħabs dwar dan. Dan minkejja li 73% tal-priġunieri kollha kellhom sentenza mill-qorti fuq reati li jinvolvu droga, waqt li 102 priġunieri, jiġifieri 14% tal-popolazzjoni fil-ħabs, jieħdu trattament tal-metadone.